ġbarna s-somma ta' 605,893 euro. Nirringrazzjakom. Il-maratona ġbir ta' fondi li organizza l-Partit Laburista kienet waħda suċċess. Bil-poplu juri l-appoġġ tiegħu bid-donazzjonijiet iżda wkoll billi attenda fil-Kumpless One u parteċipa. Min kmieni wara nofsinhar sa tard bil-lejl il-maratona kienet xi oħra ta' Partit Ħaj. Volontira laqgħu id-donazzjonijiet u oħrajn ippreżentaw dak li ġabru wara li ħabtu l-bibien jew miċ-ċentri lokali madwar il-pajjiż. L-amministrazzjoni tal-Partit Laburista, ministri, deputati, sindki u kunsillieri irċivew telefonati u tkellmu mal-pubbliku li bħal dejjem ikollu suġġeriment x'jagħmel. Fuq kollox ħafna setgħu jaraw ukoll investiment li sar fl-istazzjonijiet One li fl-aħħar jiem reġgħu konfermaw is-saħħa tagħhom fl-istħarriġ tal-awtorità tax-Xandir. Fi ftit kliem kienet ċelebrazzjoni ta' suċċess li kif fisser il-Prim Ministru ma jiġix waħdu. Nirringrazzja lil dawk in-nies kollha li għenu, il-volontira, il-nies li ħadmu li marru iħabtu bib-bib, in-nies kollha li għenuna. Nirringrazzja ħafna l-ħaddiema ta' One, lil Jason Mikallef, lilkom Clint, in-nies kollha tan-nies wara l-kamera, lill-artisti li għenu ħafna. Dawn huma nies li jagħmlu xogħolhom iva ma'